it-tifla ħuda miegħek, it-tifel fis-sema. Din kienet id-dikjarazzjoni li għamel il-missier Sqalli ma' omm iż-żewġ tuliedu li jinsab akkużat bil-qtil tagħhom. Huwa jinsab mixli wkoll li kaġuna ġrieħi gravi lill-ibnu ta' 12-il sena wara li allegatament darbu f'rasu f'każ li seħħ tard is-sibt li għadda fil-kumpless tal-White Rocks f'Baħar iċ-Ċaq. L-Sqalli li wieġeb mhux ħati tal-akkużi kontrih jinsab akkużat li l-omiċidju ma seħħx minħabba xi ħaġa aċċidentali u indipendenti mill-volontà tiegħu. Il-persekuzzjoni qalet li s-sibt għal-ħabta tal-10:15 fil-għaxija daħlet mara fl-Assa ta' San Ġiljan b'tifla ta' 10 snin. Il-mara qalet li l-pulizija li sabet it-tifla fi triq il-kosta titlob lajnuna. It-tifla qalet li l-pulizija li missiera kien prova jifga u li kien qatel lil ħuha. Minnu fih il-pulizija marru mat-tifla fuq il-post li indikat fil-kumpless abbandonat tal-White Rocks. Hemmhekk sabu li t-tifel f'kamra mimlija demm b'għadd kbir ta' daqqiet f'rasu. Ambulanza sejħet minnu fih fuq il-post u t-tifel ittieħed l-isptar Mater Dei fejn ġie ċertifikat li kien fil-periklu tal-mewt. Fil-qorti ntqal ukoll li l-omm irċiviet telefonata mill-imputat li qalilha bit-Taljan it-tifla ħuda miegħek, it-tifel inċelo. Frażi li skont il-prosekuzzjoni kienet tindika li hu kien jaħseb li t-tifel kien diġà miet. Intqal ukoll li l-imputat ċempel lil diversi persuni oħra fejn qal li kien se jtemm ħajtu u li l-wieħed mill-persuni li jgħix miegħu qallu li kien affiġa bl-ikraħ u talbu biex il-flus fid-dar jintużaw għall-funeral tiegħu. Persuni li rċevew dawn it-telefonati qalu lill-pulizija li waqt il-konverzazzjonijiet setgħu jinstemaw il-ħsejjes tal-baħar. Mill-lokalizzazzjoni tal-mobile irriżulta li l-imputat kien għadu fl-inħawi ta' White Rocks fejn il-pulizija sabu wkoll il-van tiegħu u ħabel marbut fuq da, indikazzjoni li kien ħajtem ħajtu. It-tfittxijiet komplew għal diversi jiem sakemm it-tlieta li għadda għal ħabta tas-7 ta' flaxija, uffiċjal tal-pulizija lemaħ lill-imputat fl-istess inħawi u arrestawh u der imweġġa u jitsappab u ttieħed l-isptar Mater Dei fejn it-tobba ċertifikawh li kellu 4 kustilji miksura u grif ma' ġismu kollu. Ġrieħi li t-tobba qalu li kienu kompatibbli ma' waqa'. Waqt l-interrogazzjoni mal-pulizija l-imputat qal li kien qed jgħix f'karavan abbandonat fil-White Rocks u ammetta li prova jtemm ħajtu. Il-pulizija sabu wkoll nota miktuba minnu f'notebook fejn qal li kellu familja kuntenta u esprima d-dispjaċir għal dak li għamel lit-tifel. Sorsi li tkellmu ma' TVM News qalu li t-tifel qed jistejqer u saħansitra lissen xi kliem. F'dan l-istadju d-difiża ma talbitx għal ħelsi mill-arrest. Fit-tmiem is-seduta, il-Maġistrat Elaine Rizzo ordna ddivjat fuq l-ismijiet tal-partijiet kollha u ħarġet ordni ta' protezzjoni favur il-familja.